Għal darba nsemmilkom, sinjuri, u grazzi li naqattu magħna. Qegħdin nagħmlu din ix-xandira live minn hawnhekk minn ġewwa l-Oratorju tal-Kurċifiss fil-Parroċċja tal-Isla fejn għandna hawnhekk iġbija mirikoluża ta' Ġesu Redentur. Se nixxandrulkom din ix-xandira imexxi Father Brandon Gatt fejn barra li jikkonkludi il-ħsieb tar-randan li għamel matul din il-ġimgħa jibda billi jgħid it-talba tal-kurunella tal-ħnina divina. Talba tas-sija tal-ħnina divina. Meta inti miet Ġesu minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qies, imla d-dinja kollha u ferraħ lilek innifsek fuqna. U tim il-ġdid inġeddu l-intenzjonijiet tagħna l-grazzi li aħna qegħdin nitolbu għalihom f'dan il-moment. Nitolbu b'mod speċjali għal fejqana d-dinja kollha minn din l-imxija tal-coronavirus u nitolbu b'mod speċjali għal dawk li qegħdin iħarsuna, dawk li qegħdin ifittxu il-kura, ifittxu til-qima, għal dawk it-tobba, infermiera u staff fl-isptarijiet tagħna li qegħdin jikkuraw lil morda biha. O demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik, amen. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. U nistqarru flimkien il-kredu tal-Apostli. Jiena nemmen falla il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu, ibnu wieħed Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu, ma t-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smewwiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha.
Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija għadnu bit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija għadnu bit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija għadnu bit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu,
ħenna għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha. Amen. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha. Amen. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha. Amen. Talba lil Ġesu ħanin. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik, għenna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasluk lil-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U jkollna fiduċa fil-kobor bla qista mħabtek, sabiex nkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha, għal glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Talba lil Ġesu Redentur. O Redentur li żjed ħanin, o Ġesu Nazzarenu Salvatur tagħna, kif ninsabu mixħutin quddiemek bl-umiltà kollha nitolbuk, ixħet il-ħarsa tiegħek taħnina u ta' mħabba lejna. U għatina l-grazzi kollha li neħtieġu biex inservuk dejjem iżjed għall-glorja tiegħek u għall-qdusija tagħna. O Ġesu Redentur, għamel li nkunu nixbħuk fil-ħlewwa, fl-umiltà u fl-imġiba tagħna maħutna l-bnedmin. Għatina qalb li tħoss bħal tiegħek, qalb li tgħader u tħenn. Għamel, o Ġesu ħanin, li l-karità u l-paċi saltnu dejjem fi djarna, fl-ibliet u fl-irħula tagħna u fis-soċjetà kollha. Dan nitolbulek fġieħ l-imħabba kbira tiegħek. Amen. U tillum wasalna f'dan l-aħħar jum ġimgħa, aħna dejjem ngħidu ġimgħa t-tir iktar biktar f'dan iż-żmien naqra surreali, dan iż-żmien stramp li qegħdin ngħixu, iktar biktar donnu iż-żmien jaħrab. Qegħdin ħuti f'dan l-aħħar jum u allura nixtieq li llum nagħlqu b'riflessjoni qawwija llum il-ġimgħa it-tlieta ta' wara nofsinhar. U allura ma nistawx il-ħarsa tagħna ma ddurx lejn Ġesu fuq is-salib. Warajna din il-ġbija tant għażiża, tant maħbuba ta' Ġesu iġorri salib fit-triqtu lejn il-Kalvarju. Imma nixtieq nibda bħalma bdejt f'dawn l-aħħar 4 ijiem b'ċen storiku bidejja b'riflessjoni żgħira mill-istorja, di darba mill-istorja tal-Knisja. Nixtieq naqsam magħkom storja ta' qaddis Belġjan li twieled mhux is-seklu li għadda ta' qabel, fl-1840 u miet fl-1889. Il-ġenituri tiegħu kienu semmew Josef, Giuseppe ġifieri, imma meta kiber u mbagħad ingħaqad ma' ordni reliġjuż missjonarju kien ħalli sem ta' Damien. Damien kien pjuttost batut fl-istudju. Fil-fatt anke s-superjuri tiegħu ma tantx kellhom xi fiduċja li ħajlaħħaq jasal sa tmiem l-istudji tiegħu. U bis-saħħa kien providenzjalment bis-saħħa ta' ħuh li kien jismu Panfil li wkoll kien missjonarju f'din il-kongregazzjoni li wkoll kien saċerdot imma ħuh kien jinqala iktar fl-iskola li tgħallem Latin biżżejjed biex ngħidu hekk ħuh qisu kien itih il-privat u tgħallem Latin biżżejjed biex is-superjuri tiegħu jħalluh ikompli sal-ordinazzjoni. U Father Damien de Veuster, għax dak ukun jomu de Veuster, spiċċa missjonarju il-Hawaii. Kważi b'kombinazzjoni. Anke hawnhekk naraw lid ta' Alla ħuti dak li għalina huma kombinazzjonijiet għal Alla hija l-providenza. Għax propjament ħuh Panfil kellu imur il-Hawaii bħala missjonarju. Imma Damien kien spiċċa jrid imur minflok għax ħuh marat u allura r-raġunijiet ta' saħħa ma setax imur fil-Hawaii. U xarejn wara li wasal il-Hawaii fl-1864 Damien ġie ordnat saċerdot u beda jaħdem hemmhekk bħala missjonarju. Issa hawnhekk irridu nagħmlu naqra pawża. Qed insemmi l-Hawaii, aħna għalina ħuti fid-dinja tal-lum fl-2020 il-Hawaii ġibinna f'moħħna xeni li forsi rajnihom fuq xi film, xeni żbieħ dan biex ngħidu hekk paradise f'nofs l-Oċean Paċifiku, siġar tal-coconuts, dak il-bajjiet meraviljużi, dak il-mużika ħelwa. Dak iż-żmien fi żmien Damien l-istorja kienet differenti ħuti. Ir-renju tal-Hawaii dawn il-gżejjer differenti kienu
milhomx ħafna li jinfetħu għal kummerċ ma' pajjiżi oħrajn, qabel kienu ħafna iktar magħluqin fihom infushom. U l-kummerċ mal-barranin kemm mill-punent u kemm mill-vant ġab mart ġdid li l-povri nies tal-Ħawaj ma kellhomx tolleranza lih, ma kellhomx immunity, da żmien qed nisimgħu ħafna dwar din l-imbirka immunity. U allura fost il-popolazzjoni kien hemm ħafna każi ta' lebbra. Dan il-mart ikraħ dan il-mart li jisfigura lil bniedem li iwassal għal dibatija kbira fil-bniedem, dan il-mart li aħna anka popolarment ngħidu l-marda tal-ġdiem. Nafuha ħafna mill-iskrittura Ġesu kemm il-darba kellu ifejja nies b'din il-kondizzjoni ta' saħħa. Nafu wkoll il-qawwa ta' San Franġisk li għal-bidu kien jaħrab u minn mbagħad wara l-konverżjoni tiegħu mar saħansitra Anna u biss wieħed minnhom. U Damien mill-ewwel offra li jmur u jkun il-kappillan tagħhom għax is-sultan tal-Ħawaj ġabarhom fuq gżira waħda jisimha Molokai, u Damien joffri li jmur biex jaqdihom biex ikun il-kappillan tagħhom għax ma kellhom il-ħadd min jieħu ħsieb il-bżonnijiet spiritwali tagħhom. U hekk għamel u mar b'kuraġġ kbir u mill-ewwel intefa' f'din il-ħidma. U ħuti xi ħaġa sabiħa li kien jagħmel ma kienx qishom xi ħaġa inqas minnu. Imma kien iqishom bħala ħutu, kien iqis lilu nnifsu wieħed minnhom. Fil-fatt malli kien wasal fosthom kien qalilhom ġejt fostkom biex inkun missiera għalikom. Xi ħadd li jħobbkom tant li ma joqgħodx lura milli jsir wieħed minnkom li jgħix u jmut magħkom. Araw bliema spiritu sabiħ dan il-bniedem mar biex ifarraġ biex jaqdi lil dawn li kienu qed jgħixu l-esperjenza tant qiebsa tas-salib fl-aħamhom stess f'ġildhom stess dawn in-nies. Aħna ħuti anke llum il-ġurnata jien naf saċerdot imur kappillan f'parroċċa jmur rettur ta' knisja ukoll qisu jintrabat ma' dik il-popolazzjoni jgħid sirt wieħed minnkom. Imma Damien kellu jsir wieħed minnhom biktar qawwa, anka letteralment. Darba fitra lil ħuħ Panfil kien kitiblu hekk qallu għamilt li l-nifsi Lebrus fost il-Lebrużi biex nirbaħhom għal Kristu. Rifir beda jgħix ta' wieħed minnhom jitħallat magħhom jiekol mill-istess platt magħhom anke jpejjeb il-pipa u jixxerjawha flimkien kellhom dawn id-drawwiet f'dak il-pajjiż. Kien qisu qed jikkwota l-ittra ta' San Pawl lil Korintin fejn jgħid sirt dajjef mad-dajfin biex nirbaħ id-dajfin, sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Għanna din is-sens ta' qot jaħuti ta' dak li imur u mhux jibqa' superjuri jiena maqtuħ minnkom ma nidħolx fid-diffikultajiet tagħkom imma ddaħħal letteralment fid-diffikultajiet tagħhom. U tant sar wieħed minnhom li anke miskin Damien kien marat b'din il-marda tal-ġdiem. Diġà meta kien f'saħħtu kienet ta' dbatija li qiegħed fosthom għax kien waħdu. Ma kellux saċerdoti oħra li jgħinuh. Anka biex iqer miskin kultant kien jgħaddi xi vapur tal-merkanzija li qed iwaslilhom xi supplies għal dik il-gżira tal-Lebrużi Molokai. U Damien kien imur jgħidilhom hemm xi saċerdoti jgħidulu hawn wieħed ara. U Damien kien iqer bil-Latin jgħajjat minn isfel mix-xatt tal fuq il-vapur biex jipprova biex għall-inqas ikollu l-assoluzzjoni. Araw anke xi tbatija il-fatt li kien maqtuħ anke mill-pija tas-soċjetà. Ġurnata minnhom qed jgħalli naqra misħun biex jagħmel ftit tej jew kafe ma nafx kien ħajjieħu. U biżball dan il-misħun jgħali waqa' u ġie fuq saqajh, kien ħafi dak il-ħin. U Damien ħaseb li ħajħossu ġieħ kbir tal-misħun u ma ħass xejn. Meta l-misħun ġie f'kuntatt mal-ġilda tiegħu ma ħass xejn. U dak kien wieħed mis-sintomi li hu għandu din il-marda għax taffettwalek in-nervituri u allura inti ma tħoss xejn dak li jiġri minn barra. U hemmhekk Damien induna, issa huwa marid bħalhom ukoll. U dakinhar xinġabarhom għat-talba ta' filgħaxija biex jgħidulhom il-vespri u kien jagħmlilhom naqra riflessjoni kuljum darba flok u liedi indirizzhom bħala ħuti. U qalilhom issa tassew jiena wieħed minnkom. U dakinhar minn dakinhar il-qudiem ma waqafx jaħdem ma pretendix li issa jkollu min idur bih. Imma iktar intefa' bruħu b'ġismu għax issa kien jaf li żmienu qasar li jista' jaħdem għalihom. In-nies ħabbew ħafna ħadmu miegħu saħansitra kienu għamlulu anke qisu qafas ħafif tal-injam biex iżommlu s-suttana maqtuha minnu għax inkella kienet teħel miegħu u kienet tagħmillu tbatija kbira. U meta s-sagrifiċċju tiegħu sar magħruf mal-bnedmin l-oħra, sar magħruf anke madwar id-dinja, ħareġ ħafna ġita xumbat bdew sejrin iktar missjonarji, bdew jiġu għajnuniet anke ta' mediċina minn madwar id-dinja,
U verament naraw dak li qal Ġesu dwaru stess meta qal jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-artu tmut, hi tibqa' waħedha. Imma jekk hi tmut tagħmel kotra ta' frott. U fl-aħħar Damien miet propju kawża ta' din il-marda, b'konsegwenza ta' din il-marda. U nistgħu ngħidu li fil-ħajja tiegħu huwa għex dak li nsibu f'San Mattew kapitlu 8 vers 17. U refa' fuq id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. U kien propju fl-2009 li ġie iddikjarat qaddis mill-Papa Benedittu 16. Fuq dan issa nixtieq nitkellem. Dik il-frażi li semmejtilkom fl-aħħar, refa' fuq id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Ħarsu warajja. Refa' fuq id-djufija tagħna, tabba bil-mart tagħna. Hawnhekk hija il-kelma ta' kuraġġ kbira issa. Jiena semmejtilkom f'dawn il-jiem dik il-frażi la tibżax, la tibżax, la tibżax li nsibuha qisu ir-rispons, ir-ritornell fl-Iskrittura. Kieku l-Iskrittura kienet salm responsorjali kbir ta' 73 ktieb, il-versett huwa la tibżax, la tibżax, la tibżax. U la tibżax il-kbira li jgħidilna Alla ħuti mhuwiex biss bid-diskors, imma bil-fatti, bl-imġieba, b'dak li ibnu Ġesu il-verb tal-la magħmul bniedem jagħmel magħna u jagħmel għalina fl-esperjenza tas-salib. Ħuti aħna faċli nagħmlu fast forward, naqbżu l-esperjenza tas-salib u mmorru għal mument tal-glorifikazzjoni. Faċli nagħmlu kuraġġ u sewwa nagħmlu ta' li niffokaw fuq il-qawmien ta' Ġesu, fuq ir-reżurrezzjoni, għax fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-iskop tal-fidi tagħna li aħna ngħaddu mill-mewt mid-tbatija ta' din id-dinja għal qawmien. U faċilment jiena ħut infakkarkom f'dak li nsibu pereżempju fl-aħħar kapitlu ta' San Mattew, insibu żewġ frażijiet fejn insibu din il-frażi la tibżax. Ġesu l-ewwel jgħidha anġlu lil dawk in-nisa qaddisa li marru biex jidilku l-ġisem ta' Ġesu fil-qabar u jsibu l-qabar miftuħ u jsibu lil dan l-anġlu qiegħed hemmhekk u dan l-anġlu jgħidilhom tibżaw xejn intom għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal, mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejja waraw il-post fejn kien qiegħed u morru malajr qgħidu lid-dixxipli tiegħu li hu qam mill-imwiet. Kelma ta' kuraġġ ikbar minn hekk ħuti qas jista' jkollok. Marja ta' Magdala u dik il-mara l-oħra, Marja l-oħra li marret magħha jisimgħu dan il-kliem ta' kuraġġ. U mbagħad meta jmorru lura biex jiġru jgħidu lid-dixxipli l-oħrajn biex jgħidu lit-12, anzi lil-11 għax Ġuda kien miet, Ġesu jiltaqa' magħhom fit-triq. U Ġesu stess darba jgħidilhom tibżaw xejn, morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija, lili jarawni hemmhekk. Ħuti il-fidi tagħna meta aħna niffukaw fuq il-qawmien ta' Ġesu hija għajta waħda kbira la tibżax. Għax kull dbatija f'din id-dinja ħuti, bħalma semmejt diversi kategoriji ta' dbatija ta' biża matul dawn l-aħħar 4 ijiem, imma fid-dawl tal-qawmien ta' Ġesu kollox jinbidel. Ftit ta' snin ilu ħareġ film sabiħ ħafna jismu Risen dwar ċenturjon li jipprova jinfiltra lill-insara tal-bidu biex jara x'għamlu bil-ġisem ta' Ġesu għax hu ħaseb bħalma kienet ġriet il-kelma tal-bidu li ħadu dan il-ġisem ta' Ġesu u ħbewh x'imkien. U jipprova anke jagħmel interrogatorju lil Marja ta' Magdala u jipprova jbeżżagħha u jgħidilha tafx nista' nagħmellek u jien għandi l-qawwa ta' Ruma warajja. U dik tħares leħu bis-sempliċità kollha tgħidlu jien nafx tista' tagħmilli. Tgħidlu ma jiena rajt li l-imgħallem tiegħi jirxu xtat. Mela tagħmilli x'tagħmilli lili ma tistax tbeżżani u ma tistax tweġġani. Ħuti, issa dak huwa xena mistħajla tad-direttur tal-film, tal-kittieb tal-film. Imma it-twemmin fi Kristu rxoxt li għandu jibdlinna kollox. L-inna għandu jibdlinna il-perspettiva kollha tal-ħajja tagħna meta aħna narfu li jidbatija kollha ta' din il-ħajja kbira jew żgħira kemm hi, imma fid-dawl tal-qawmien tiegħu kollox jiżvinta, kollox qisu xejn. Il-kbira qaddisa Santa Teresa ta' Avila kienet tgħid li mqabbel mal-glorja tal-ġenna, mqabbel mal-ferħu l-paċi li hemm jistennewna fil-ġenna, anka l-iktar ħajja ta' dbatija f'din id-dinja, qisha mi xejn. Qisha lejl kienet tgħid letteralment qisu lejl ġo lukanda skomda. Immaġinaw, l-ikbar dbatija f'din il-ħajja, ma jekk tqabbilha mal-ġenna, qisha lejl wieħed ġo lukanda skomda, ġo lukanda li ma toġbokx.
Imma ħuti, qabel naslu għall-glorja tal-qawmien, irridu ngħaddu wkoll mit-triq ta' tbatija. Irridu ngħaddu anke mit-triq ħuti tal-Kalvarju. Ta' Ġesu li jerfa' salibu jitla l-Kalvarju u jmut għalina. U dik il-mixja ħuti jew ma nibżawx minna, għax aħna mistednin, aħna msejħin biex nagħmluha miegħu. Issa ħuti, forsi fuq il-Kalvarju ma nsibux lil Ġesu eżattament jgħidilna la tibżax. Imma kull ġest li għamel fil-lejl ta' qabel, fl-aħħar ċena tiegħu. Jekk naqbdu il-kapitli 14, 15, 16 ta' Ġwanni għandna diskors twil ta' Ġesu u narawh lil dan Ġesu li moħħu biex iserraħ qalb id-disċipli flok irid min jikkonsla lilu, jikkonslhom hu. Tħallux qalbkom titħawwat, emnu falla u emnu fija wkoll. Jiena sejjer imma nerġa' niġi għalikom. Ġesu kontinwament flok irrid min ifarraġ lilu, ifarraġ u lill-oħrajn. U din nibqgħu narawha ħuti anka fis-sagrifiċċju tas-salib. Ġesu li anka f'dik il-mixja anka lin-nisa ta' Ġerusalemm tibkux lili, jibku lilkom u lil uliedkom. Jiġifieri Ġesu hemmhekk mhux kliem ta' kundanna ta'. Ġesu qed jgħidilhom jiena nixtieq, jiena dan li qed nagħmel għalikom qiegħed nagħmlu. Ġesu kontinwament qed ifittex li jenna jurina li dak is-salib li jen fuq spallejh, dak is-salib li jen fuq daru, dak qed jerfgħu għalina. Min flokna. Għax dak is-salib kien tagħna ħuti Ġesu huwa qaddis, Ġesu huwa safi. Ġesu ma kellux dnubiet, ma kellux xi ħallas, ma kellux xi patti. Ġesu jieħu dak is-salib biex jifrankah lilna, dak is-salib li aħna naraw lil Ġesu mdendel miegħu. Kull darba li nħarsu lejn kurċifis ħuti jew ngħidu din il-kelma f'moħħna u f'qalbna. Jien suppost qiegħed minn floku. Jien suppost qiegħed hemm fuq dak is-salib, għax dak is-salib kien tal-midneb, is-salib kien tal-kriminal, li Ġesu la kien waħda u laqqas kien l-oħra. U allura għalhekk ħuti is-salib huwa xi ħaġa tal-biża', imma fl-istess ħin huwa xi ħaġa ta' kuraġġ. Dan huwa dejjem il-paradoss tal-fidi tagħna ħuti. Dak li xi ħaġa tidher kera ħafna, imma fir-realtà Alla jista' jibdilha u jista' jużaha għal xi ħaġa kbira. Mela s-salib ħuti li kien intenzjonat mir-Rumani biex ibeżżaw, ir-Rumani propju ma kienux li huma li ħolquh is-salib, it-tislib kien ġej mill-ġnus tal-Persja bħala capital punishment, bħala mezz ta' qtil, imma r-Rumani ipperfezzjonawh. Jgħidu meta kienu għamlu ir-rewwix ta' Spartacus u sħabu, ir-Rumani kienu qatlu eluf minn dawn l-sira u salbuhom wieħed ħdejn l-ieħor xi 2 metri 3 metri bot mill-ieħor tul it-triq biex kull min jarhom jibża u jgħid ara Ruma kif titratta lill-edewwa tagħha. U l-istess għamlu lil Ġesu. Dak is-salib li kellu jkun is-simbolu tal-biża' u Alla lilu idawru għalina f'simbolu ta' faraġġ. M'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Nistgħu ngħiduha fil-każ ta' San Damjan ta' Vjuster, San Damjan ta' Molokai. Nistgħu ngħiduha fil-ħajja tal-qaddisin kollha, nistgħu ngħiduha b'mod speċjali fil-martri li jien semmejthomkom iktar kmieni din il-ġimgħa. Il-kliem ta' faraġġ li jgħidilna s-salib, x'qed jgħidilna s-salib fil-qofol tiegħu ħuti? Erġgħu lura lejn il-qalb ta' Alla. Erġgħu lura lejn il-qalb tal-Missier. Għax dak il-kont li kien hemm kontrikom ħallsu Ġesu. Nistgħu hemm xi reliġjon oħra, hemm xi filosofija oħra li tista' toffrilna tant kuraġġ ħuti. Jien ma nafx biha, ma teżistix f'għajnejja. U allura nagħmlilkom anke dan il-kuraġġ ħuti nfakkarkom dak li nsibu fil-kapitlu 15 ta' San Mark. Ġesu għajja tajta kbira u rat ruħu u l-purtiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. Dik il-portiera tiċċarrat ħuti mhux għax Alla beda jsabbat ta', mhux għax Alla qabżitlu u rrabja għax sallabnilu lill-ibnu. Dik il-portiera li ċċartet huwa Alla li qed jgħidilna ejjew lura għandi. Dik il-portiera ħuti kienet tifret il-qaddis tal-qaddisin, il-Holy of Holies fit-tempju mill-bqija tan-nies. Immaġinaw kieku inti tkun qed titlob fi knisja u f'daqqa waħda jinfaqa' it-tabernaklu u tara dawl kbir ġej minn hemm ġew. Daqshekk kienet kbira ħuti li tiċċarrat il-purtiera tat-tempju. Alla qed jgħidilhom spiċċa il-firda bejnkom u bejni għax ibni ħallas il-kont. U tejjew nersqu lura lejn il-mulej b'fiduċja f'dawn il-jiem u nitolbuh li verament il-qlub tagħna jkunu miftuħin għalih bħalma qalbu miftuħ għalina.
Glorja lil missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.